Il-mod kif il-kumpanija Air Malta se tibdel il-flotta tagħha se twassal biex il-kumpanija tifranka miljuni ta' euro, filwaqt li tiqpa' ġor l-istess numru ta' passiġġieri jew saħansitra aktar. It-tmexxija tal-Air Malta spjegat dan fi preżentazzjoni lill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u r-Ristoranti. B'inqas ajruplani, l-Air Malta se tifranka 8,200,000 euro kull sena, biex fuq 5 snin se jkunu frankati 41 miljun euro. Il-kap uffiċjali eżekuttiv Filip Mikallef qal li l-utilizzazzjoni tal-ajruplan hija indikatur tal-prestazzjoni ewlieni fl-industrija. Minħabba li l-ajruplani jiswew ħafna biex tikrihom, iktar ma jintużaw, ikbar ikun il-qlieħ. Mikallef qal li ma jagħmilx sens li tħalli assi li tant jiswew flus wifqin fix-xitwa għal aktar minn nofs il-ħin. Għalhekk dan huwa wieħed minn diversi passi li ħadet l-Air Malta biex tnaqqas it-telf. Il-kompetituri tal-Air Malta jeċċellaw fl-utilizzazzjoni tal-flotta. BeasyJet u Ryanair itajru kull wieħed mill-ajruplani tagħhom massimu ta' bejn 15 u 16 siegħa. Sal-lum l-Air Malta ittajjar l-ajruplani tagħha għal 12 siegħa kuljum u dan fl-eqel ta' wissu. Il-pjan il-ġdid tal-Air Malta huwa li jiżdied l-użu massimu tat-titjiri tal-14 siegħa kuljum għal kull ajruplan, filwaqt li tkompli ttajjar l-istess ammont ta' passiġġieri jew aktar. Kien spjegat li jekk din il-bidla ma tkunx implementata malajr kemm jista' jkun, l-Air Malta tkompli tagħmel it-telf u ma jirnexxilix taqleb il-folja.